Lejt tal-Assunta hija festa straordinarja li tfakkarna li l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet mhix storja li bija biss naraw kemm hu qawwi s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, imma billi ipparteċipa lill-ommu f'dan il-misteru kbir tal-qawmin mill-imwiet jagħtina sinjal ta' tama kbira li l-mewt mhux se tirbaħ fuqna imma maqudin ma' Ġesu aħna wkoll se nipparteċipaw fil-glorja tal-qawmin għall-ħajja. Lejt tal-Assunta dis-sena ifisser ukoll ir-ritorn għal festi tradizzjonali tagħna kemm tkun ħaġa sabiħa li f'lejt tal-Assunta nersqu lejn is-sagramenti tal-qrar u l-Ewkaristija. Il-qrar jirrikonċiljana ma' nfusna, ma' ħutna u ma' Alla u l-Ewkaristija tatina l-ħobbs tas-sema. Li Sittna Marija rċiviet wara l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet fiha inżerret ukoll dik it-tama tal-qawmin għall-ħajja. Bina għażel li ommu imnisla mingħajr teba ma tarax it-taħsir tal-qabar u fiha tana sinjal ta' tama qawwija. Insellmu lill-Madonna f'din il-festa kbira bħala sultana tagħna, tama tagħna, ħlewwa tagħna. Viva Santa Marija!